Dan il-program u adattat għal-Koleta. The Local Traveller jixtieq jirringrazzja lil Visit Gozo, Visit Malta, Gazan Mamo Insurance, Coke Zero, Kia by Motors Inc., Ministeru għal-Ekonomija u l-Industrija u l-Kunsil Malti għall-Arti. Illum irħejti l-għalejna għawdex. Minkejja l-ġurnata xitwija u kiesħa kont innimleb il-balftit natura. Għazilt li nitla ma' Jeffrey Chiverras, riċerkatur tan-natura illi saħħarni b'kemm jaf. Iqatta ġonet ħaħi dur il-gżejjer tagħna bil-pass u skopra ħafna ġojji naturali u ta' importanza ekoloġika. U llum ħajaqsam magħna. Nibdew l-avventura tagħna b'din l-ekoġib miftuħa. Medjavali, għax il-mod kif inhi mibnija, tipiċi ta' żmien medjavali, bit-triangle biex niftehmu. Hekk, eżatt, vera. Il-lokalità ta' Santa Ċiċilja mill-1424. Però di m'għadix konsegrata, di konsegrata m'għadix tintuża l-iskop tal-knejjes, jiġifieri ġest qisha mużew illum il-ġurnata. Sabiħa, eh? Għasti der, kikum ma tkunx ta' f'dija. Le, vera, vera, mbiċ tismuħ bija minħabba torri. Għawek għaw mażġar biċin, kollu s-sġar ta' z-zebbuġ. Interessanti li nifqu naqra fih, għam girna partikolari. Mhix antika, mod kif inhi mibnija nitlu fiha vera interessanti li nġibu tagħha. Ifhem laqgħedinaw nagħmluha għaliex jien għalhekk ġibt lilek. Ħadd uħodni f'xi postijiet li ma ġilix għadni għamilt meta ġejt għawdex, ta' Jeffrey. Nimmu mhix komuni wkoll. Eh, eżatt. Ma ok, il-mażġar ta' Biancas, parti mix-xewkija. L-ikbar mażġar ta' Żebbuġ li għaw ġew għawdex. Kemmu sabiħ. Vera, vera, inti. Vera, hekk. Jiġu għal-piknik tajt tintuża. Ma tantx frekwentat, jekk ġej dar tiegħu ma sibt il-ħadd, jiġi vera kwiet bħala post. Ma post li vera joffri. Kennu, u fejn tista' tistrieħ. U daw is-siġar ta' Żebbuġ jidru antiki. Għandhom iż-żmien u għawinhom jidru differenti minn xulxin. Innotajt li mill-wara anke minn kif jikbru ġi mhux razza waħda għaw diversi razzett ta' Żebbuġ. Però biss li antiki m'hemmx tqar fin fuqhom. Inti fa naqraw hi Jeffrey. Darb'oħra jdi li konna sa niġuhux kont inġib it-termos tal-kafe. Vera, vera. Issa u niżli se jieħodni f'girna li għawġu dan il-masġar. X'għandha partikolari dil-girna? Kif inhi mibnija, tipo, mhix antika, però l-lonet il-girna mara ħafna f'għawdex.
Għiren s-saċi s-sibom iktar minnaħa ta' fuq ta' Malta. Tipo ftit l-irjem forsi ftit il-Rabat u xi waħda l-Emmuna u ftit żgħar naħa t-isfel ta' Malta, però l-maġġoranza tal-Għiren s-sibom il-Merliħa. U hemm minnhom antiki sew fuq għandhom 500 sena minnhom. U hemm varjati ħafna minnhom il-maġġoranza huma tipiċi bħal di tondi. Sabiħa, l-ġblata għandha bħala intatura. Tondi, ħafna minnhom tondi, u jkollhom id-dom. Ikollhom id-dom fuq. Però hemm ukoll minnhom f'kwadri. Infatti ifakruni fid-djar ta' Pantellerija Damużi, għax huma d-djar ta' sejjieħ ngħidulhom jien. U dil-girna. Dil-girna partikolari li hi mhix antika, però l-mod kif hi mibnija. Sabiħa. Il-girna hija struttura tipika Maltija, probably oriġinat minn influenza Siċiljana u Arbija, taħlita, infatti anke l-lingwa Maltija sikulu Arabo, x'aktar xi wkoll minn dak l-epoka fej kien hawn l-Arab Mas'qallija u Pantellerija u l-Gżejjer viċin. Mix-xewkija għall-kosta tal-Vant ta' Għawdex fejn insibu imġarrixxini u ta' ċenċ. Żewġ siti ta' importanza ekoloġika u ġeoloġika fil-gżira ta' Għawdex. Kemmu sabiħ, sabiħ. Ara, il-sġra diġa. Mela, tal-lew, bellezz, pik, bis, vera sabiħa. Mela, għek vera interessanti ħafna pala spost ġeoloġiku, ekoloġiku. Għet mill-iktar widin fondi fil-Gżejjer Maltin u għet mill-ikbar f'Għawdex. Għek skoprejt ġi xpjanti daqxej rari fil-Gżejjer Maltin li silla sfur tal-blat. U narċis eleganti. Meta u żminhom? Mela, iktar tard fi żmien meta ward. Li issi l-asfur tal-brat ħabta ta' April Mejju. U narċis però mbagħad qed ngħidu għall-ħabta ta' Diċembru da tip ta' narċis li. U trid tinżel fil-wied biex. In-narċis sebtu iktar fuq il-qortin iktar fil-fuq, però li issi l-asfur tal-blat fil-fond tal-wied. Kler, pjantoħra li jadaq xej rari għaw Malta nsibu l-Girlanda tal-Widin. Dik li kienet featured fi 25 cents ta' Malta qabel ma' daħlet l-Euro currency. Is-sinti għat li lija għaw widnet il-bahar? Iva, għaw widnet il-bahar, għaw għek marruf ħafna, ta' ċeċ marruf ħafna għaw widnet il-bahar. Ok, u kif taħseb li naraw ġifieri? Ja, naraw żgur għax hija pjanta. Widnet il-baħar hija l-pjanta nazzjonali. Eżatt, il-pjanta nazzjonali ta' Malta. Ġiet iddiskrivita fis-sebgħinijiet minn wieħed żerafa u magħrufa ħafna wkoll għax kif tikber u anke l-forma tal-werqa li tixbaħ widnejn. U għax tikber ħdej il-baħar, widna tal-baħar, għalhekk widnet il-baħar. Kler, warajna għandna problema kbira ekoloġika, għaw massa kbira tas-sabara tal-Amerika. Hija di kbira u għandna massa enormi ta' popolazzjoni kbira tagħha. Di introdotta, speċi introdotta ngħidulhom speċi alieni, ġobhom il-bniedem, għal skop ornamentali jew by accident, u ċertu speċi li huma alieni rinexxilhom jadattaw għall-klima lokali u għall-ambjent lokali. L-isfortuna hi li jihdu over u jistgħu jihdu post speċi lokali. Però minkejja di problema kbira xorta l-ftit speċi lokali nixxilhom qed jipprova jadattaw għal bdil monstrosità. Per eżempju, tieni xi idea li hawn hekk ta' xi pjanti lokali li qed jgħixu magħha.
Waħda mill-pjanti li hija unika l-gżejjer Maltin Klerija di x-xeb. Hija pjanta mhix rari kompert mal-winnet il-baħar, imma hija unika l-gżejjer Maltin. Huwa l-ikbar arbuxxell tal-gżejjer Maltin ngħidulu x-xeb. Bil-Ingliż multi-soltri. U da qed jikber ara vera għall-pjanta. Eżatt, eżatt, qed jirnexxilu, qed jaddattaw, qed jikkompetu bejnithom fl-aħħar mill-aħħar, imma ċertu speċi qed jifilħu għal l-invażjoni. U jikber fl-irdumijiet, jiġifieri fix-xagħri. Da x-xeb sorta reżiljenti iktar prolifik. U li kapaċi jikber anka, fil-fatt anka ċ-ċittadella jikber da, l-unika arbuxxell endemik u li jistab iktar il-ġewwa sew. Dan x'inhu għaj? Dak satar, dak satar. Da satar? Dak satar. Qed jikber ara, da ħajbda jkun, żgur da satar li ħajkun vjola u. Jkun fis-sajf ikun. Ah, diġà jfuh. Aradu tiela. Isma' meta naraw dal-pjanti la nafġu fuqhom u laqas naqtaw u nieħdu xi biċċiet biex inqabru le. Sift widnet il-baħar. Ikolli najt li ġieli rajta peress li ma tkunx taf li mi widnet il-baħar. Ikolli bżonn identifikaha li najdini. Eżatt, lejt intaraf ħafna x'għandha l-wera pjuttost partikolari, f'son forma ta' widna, forsi widna ta' aħmar jew widna ta' fenek. Wax tikbeħ del baħar widnet il-baħar. U di ħadra dejjem? Dik ħadra s-sena kollha u fis-sajf it-talla blansun twil. Mwala 30 cm bil-blanzun viola, jisu pal tal-qoċ viċi. Okay. Dil-speċi tinsab bis fil-gżejjer Maltin, però l-speċi simili tagħha l-iktar li nstabu l-gżejjer Kanarjani. Ukoll, ok. U di tippreżenta l-iktar east tar-range ta' dal-grupp ta' pjanti l-gżejjer Maltin. Sabiħa minn. Tajd li dan jiġi sis, mhux irdum. Da sis, eħe, ħafna nissi jafuh bħala irdum, ma propjament huwa sis. X'inhi differenza? Mela, is-differenzi hija bil-Ingliż cliff huwa sis, ma għandek x'aġa vertikali. Isu ħajt, isu ħajt, eżatt, ħajt, ħajt huwa sis. Ġerment il-kelma sis ukoll tintuża bejgħa oħra u jkun hemm naqraw dis livell. Però da huwa sis natura l-ikbar wieħed mill-ikbar sisiet. Meta ngħidu l-irdumijiet, ngħidu bħal dawk ir-radam ta' ġebel fuq it-tafal. Allora, għawde xin sa' piktar in-naħa ta' Northeast. Li għandek l-irdum. Eżal, fi ħamor u viċin eventualment. Mela meta jkun maqtu hekk. U wasis. Dak u wasis. Dil-pozizjoni favorita tiegħi meta niġi fejn xi irdum jew sis kif għallim niġefri llum. Hekk noqgħod hekk bil-mod nittawwal. Drammatika, xena ħafna. Ħajja waħda qalb in